Skema ta' 15 miljun euro fondi Ewropej se tara sforz kollettiv lejn soċjetà aktar sostenibbli billi tħeġġeġ negozji u individwi jagħmlu bidliet meħtieġa fil-propjetà tagħhom biex dik tkun aktar effiċjenti u sostenibbli. Dan kien possibbli wkoll grazzi għal ftehim bejn il-Bank Ewropew tal-Investiment, il-Fond Ewropew tal-Investiment, il-Bank APS u l-Bank of Valletta. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi spjega kif se taħdem l-iskema. Permezz ta' 15 miljun euro fondi tal-Unjoni Ewropea se nkunu nistgħu inniedu 60 miljun euro finanzjamenti biex wieħed ikun jista' jagħmel tibdiliet importanti b'risq l-ambjent. Fost l-oħrajn wieħed jista' jikseb finanzjament biex jagħmel tibdil bħal double glazing u bidliet oħrajn kemm bħala negozju żgħir kif ukoll bħala familja. Dan huwa mezz ieħor kif niffinanzjaw lejn l-ekonomija l-ħadra. Il-fondi Ewropej se jgħinu billi naqsu it-talbiet tal-banek għal garantiji kif ukoll sabiex ibaxxu ir-rati tal-imax għal dan is-self. Is-Segretarju Parlamentari Zrinzo Azzopardi tem jgħid li pajjiżna għandu l-inqas emissjonijiet ras għal ras fl-Unjoni Ewropea. U għalkemm hemm limitu ta' kemm nistgħu innaqsu dawn l-emissjonijiet, il-Gvern mhux se jinżamm milli jkompli jaħdem għal Malta aktar sostenibbli.